L-awtorità tal-ippjanar spiċċat ballun politiku u hija wkoll ir-raġuni għalfejn Malta spiċċat tilfet l-estetika tagħha. Hekk iddikjara Patrick Calleja li qed iservi bħala l-President ta' din l-Art Ħelwa wara li waqaf jaħdem bħala perit hekk f'dan l-impjieg li jinvolvi komunikazzjoni diretta mal-awtorità tal-ippjanar kienet joħloqlu frustrazzjoni kbira. F'kummenti li tali l-ġurnal Times of Malta, il-perit Calleja żvela li kien hemm każijiet fejn żviluppaturi kienu ġew imwiegħda permess meta l-applikazzjoni għal Mażonett lanqas biss kienet proċessata. Calleja tkellem ukoll dwar kif il-Belt Valletta spiċċat tilfet l-aspett kulturali tagħha fejn l-ispazji pubbliċi spiċċaw ittieħdu illegalment waqt li l-mużika għolja qed titħalla tindaq tard ħafna f'post li huwa sit storiku tal-UNESCO. Anke il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jitkellem dwar dan l-abbuż iżda l-Gvern baqa' iwebbes rasu tant li nħoloq inkonvenjent kemm għar-residenti kif ukoll għall-istabbilimenti infushom. Dwar il-kontroversja ta' tqaċċid tas-siġar f'Marsal Forn, il-perit Calleja qal li bħala President ta' din l-Art Ħelwa se jkun qed jaħdem biex dan l-isfreġġju ma jseħħx u ddeskriva din il-proposta bħala kriminali bla użu u ħella ta' flus. Patrick Calleja spjega wkoll li fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna hemm miktub li l-Istat għandu jipproteġi il-wirt kulturali u l-patrimonju artistiku, però dan mhux qed iseħħ kif numru ta' NGOs kellhom jispiċċaw jagħmlu dan ix-xogħol.